Matul il-ġurnata tal-Erba', il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mill-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali tkellem ma' numru ta' anzjani li bħalissa qed jgħixu f'dar tal-anzjani fin-Naxxar dan permezz tat-teknoloġija fuq pjattaforma online. Kienu ħafna dawk li qasmu ma' Adrian Delija x-xewqat tagħhom għal wara li tgħaddi l-pandemija tal-COVID-19. Min jixtieq joħroġ mixja fil-kampanja minn dawra b'mutur jew karozza u min ma jistax jistenna biex jerġa' janna it-tfal u n-neputijiet. Numru minnhom tkellmu dwar arranġamenti li kellhom jagħmlu fil-ħajja ta' kuljum f'dik li jsejħu realtà ġdida li ħafna minnhom qed iħarsu liha b'mod ottimist. Adrian Delija u l-anzjani qasmu flimkien numru ta' ġrajiet personali mill-ħajja tagħhom fejn ma setax jonqos l-anzjani jitkellmu fuq in-neputijiet tagħhom. Issemmit ukoll id-differenza fil-ġenerazzjonijiet fejn ħafna mit-tfal tal-lum draw bit-teknoloġija jibqgħu ġewwa, mentri dawk ta' età ftit ikbar draw bħajja iktar fuq barra u forsi iktar sempliċi. Adrian Delija tkellem fuq id-differenzi li ġabet magħha l-coronavirus fosthom li issa għandu ċans jiltaqa' ma' ħafna iktar nies permezz ta' pjattaformi online għaliex dan ineħħi l-ħin li wieħed iqatta fi traffiku biex jasal minn post tal ieħor. L-anzjani ddiskutew ukoll il-pensjonijiet li xi kultant ma jkunux biżżejjed biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Finalment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed lil dawn l-anzjani li ser iżomm kuntatt magħhom anke permezz ta' attivitajiet oħra li wieħed jista' jagħmel permezz tat-teknoloġija, speċjalment f'dan iż-żmien li hu tant diffiċli għal kulħadd.